Fl-aħħar jiem numru kbir ta' residenti minn Marsaxlokk ikkumentaw ma' One News dwar l-irwejjaħ kbar li qed joħorġu mill-power station il-ġdida ta' Dallimara fejn għaddejjin testijiet fuq l-operat tagħha. L-Xlukkajri qalu li dan flimkien ma' rwejjaħ ta' gass qed letteralment jaqtawlhom nifishom u jħallu effetti ta' irritazzjoni. Fuq Breakfast News, is-Sindku ta' Marsaxlokk Edric Mikallef spjega kif wara l-irwejjaħ Lena Malta ħarġet biss ftit linji b'risposta fejn qalet li l-irwejjaħ li qed jitkellmu fuqhom in-nies ma jixbħux lir-rieħa tal-heavy fuel oil. Minkejja li ir-rappreżentant tagħna l-Inġinier Ċantar kemm il-darba qed jitlob biex jingħata din l-informazzjoni, id-dejta fl-aħħar mill-aħħar ta' xi qed ikunu il-pollutants fil-lokalità, id-dejta għadha ma waslitx. Għadha ma waslitx. Ġifieri. Però il-testing ġa għaddej, ġifieri. Il-testing għaddej, imma d-dejta ma saritx, allura wieħed ma jistax janalizza mbagħad mod xjentifiku biex joħroġ jgħid x'tip ta' emissjonijiet qed ikun hemm fl-arja. Il-kellim ewlien laburista l-ambjent Leo Brinkat qal li l-aktar inkwetanti hija l-attitudni tal-awtoritajiet. Ir-responsabilità ħarija hija mhux fuq l-operatur, fuq ir-regolatur. U il-MEPA dejjem qed toqgħod kompletament gallerija. F'kull każ, sa mill-bidunet, sa anke meta kellna il-każ ta' Trappi Swed. Jiġifieri għalija dan huwa każ li inkwetani ħafna. Fl-istess ħin is-sistema li nxtrat biex tnaqqas l-effetti negattivi tal-gassijiet qatt ma ntużat x'imkien ieħor. Is-sistema li hemm tal-abatement equipment mill-informazzjoni li għandi hija sistema li qatt ma tħaddmet postijiet oħra. U jekk din ma taħdimx kif suppost, jista' jkollha dak li jgħidulu leakage ta' ammonja. Li jista' jwassal għal dan tip ta' rwejjaħ. Allura kien hemm jgħidlek isma', forsi mhux il-heavy fuel oil qed tikkawża l-issue, l-abatement equipment. Imma l-abatement equipment ġie installat jew qed jiġi installat propju biex itaffi l-effetti negattivi tal-heavy fuel oil. Brinkat żied li quddiem it-tniġġis fil-pulmun tan-nies kulħadd baqa' sieket.